Il-lejla b'mod esklusiv sejtuna sensiela ta' arranġamenti speċjali ta' mużika leġendarja ta' snin 80 u snin 90 u kanzunetta leġendarja Maltija. Ekku, mela se nisimgħu il-mużika popolari għalikom li qegħdin hawnhekk tiddejqux tiċċaqalqu ftit. Sinjuri, għalikom Tenishia!
Bab tal-Latini bil-wienet kollok ġmil il-Malta għadex taħħat għal-waħda d-nejfin u ġejja u sejra ferra il-mewġ bajdan u kbir mux darba u mintin qabat baħar qawwi Impressionanti, proset tassow lil-Tenishia, għanixi nejlek, mill-qrib wara kważi 40 sena minn meta konna l-iskola u kollu. Bormla, insellem il-Tenishia ħabib tiegħi il-Damien ukoll, il-Dope Dance Company u l-orkestra. Inkredibbli, inkredibbli. Di biċċa leġendarja, dajsa tal-Latini tislima lil-Semi Bartolon Jikwori u l-mużiċisti kollha, kantanti kollha li b'xi mod tawna dawn il-kanzunetti bil-isbaħ bil-Malti, bil-sienna. Ħanerġgħu nsegwu silta